Imprendituri magħrufa f'pajjiżna jemmnu li qatt ma kien hemm żmien li minn barra Malta kienet tidher daqshekk tajjeb. Imħeġġa b'dan qed jinvestu iktar f'pajjiżna. Fost dawn hemm is-sidien tal-Lukanda Intercontinental li għaddejjin bi proġett ta' 32 miljun euro. Jien naħseb qatt ma kien hawn żmien li Malta qed tidher daqshekk tajba minn barra. Infatti t-turiżmu ilu tiegħu l-aħħar 5-6 snin u naħseb hemm opportunità kbira, ma għandna bżonn nollu l-kwalità. Il-kwalità hija ħaġa importanti, kwalità mhux tal-lukandi, il-kwalità ma tal-pajjiż. Dan l-investiment jinkludi l-bini ta' żewġ sulari oħra bi 30 swit lussuża u lukanda oħra fiż-żona tal-Bajja ta' San George. Dan flimkien ma' każino ġdid li mistennijiet lesta sal-aħħar tas-sena. Hekk se jkunu qed jinħolqu 350 post tax-xogħol ġdid. Id-direttur maniġerjali ta' Intercontinental, Kevin De Cesare, qal li l-kollaborazzjoni min-naħa tal-Gvern, flimkien ma' rekord wara ieħor li qed jirreġistra pajjiżna fit-turiżmu, jinkoraġġixxu kumpaniji bħal tagħhom ikomplu jinvestu fil-prodott turistiku ta' pajjiżna. Meta żar il-post fejn qed isir dan l-investiment, il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li riċentement pajjiżna attira numru ta' turisti li fitxew f'faċilitajiet ta' lussu. Fosthom individwi li qed jiftħu l-kumpaniji f'pajjiżna li jaħdmu fl-industrija tal-films u persuni li pparteċipaw fil-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Xi ħaġa li kkummenta dwarha wkoll De Cesare. Fid-dawl ta' dan sostna l-Prim Ministru pajjiżna għandu bżonn ta' investiment simili f'faċilitajiet lussużi ta' kwalità għolja. Huwa wieħed li min-naħa tiegħu il-Gvern se jaħdem biex itejjeb il-livell ta' infrastruttura tal-pajjiż filwaqt li jaħdem għal livell ogħla ta' ndafa. Temm jgħid li pass bħal dan mhux biss iħalli impressjoni tajba fuq it-turisti u l-investituri wkoll, iżda primarjament jibbenefikaw minnu l-Maltin.